Imma l-mod kif jagħmlu dak ix-xogħol inkredibbli u inkoraġġanti ħafna. Għalhekk l-għajnuna tagħkom hija għajnuna kbira ħafna. Ibqgħu ċemplu waqt ħanalli bidejk. Xejn qudiemek ejjawn mulej u misni għaddisni mulej għaddisni mulej u kull qerqnebi minni hawnien f'idej. Xejn qudiemek ejjawn mulej u misni għaddisni mulej għaddisni mulej u kull qerqnebi minni hawnien f'idej. Ringrazzjaw lil Father Karm, grazzi ħafna, grazzi tal-li ovvjament stajt tina